Kieku nista' indawwar il-ħin u nara li l-nifsi ta' 12-il sena il-joint tal-kannabis sintetika ntajjarulu minn idejh. Kont qisni firmajt patt max-xitan. Kienet din id-dikjarazzjoni li jagħmel Aiden. Żagħżugħ illi ta' 12-il sena kien qabad triq ħażina u beda jagħmel użu mid-droga sintetika illi eventwalment waslitu sabiex jibda l-użu tal-crack cocaine. Jiena bdejt il-vizzju ta' droga kelli 12 sena. L-ewwel bdejt nagħmilha ma' kumpanija ħażina u bdejt bil-sintetik, droga sintetika, sintetik cannabis. U mxejt tal fuq il-crack cocaine kont. Kisretni, kisret lili, kisret il-ta' madwari, il-familti, saħti, l-ommi miskina ta' ġibta f'stat li konti jetriqet konfiteta ta' filgħodu u nsiba ma' ġembi fil-kamra ta' sodda tiċċekkja l-pols ta' jekk għadniex ħaj. Aiden spjega li wara l-programm ta' riabilitazzjoni li jagħmel mal-Caritas huwa reġanata l-ħajja. Llum il-ġurnata naf xi tfisser il-ħajja, llum il-ġurnata naf xi tfisser li tgħix. Ili sentej u 4 xhur klin. Għax jien għandi ommi għadha b'saħħitha għattela skużani għannaqta miegħi kont kienet tiġi kemm darba il-gruppi tal-familji li nagħmlu tal-Caritas u hekk tarani taf li bil-għaqal l-lum u naħseb li sbaħ regalla għastajtajt l-ommi tifhem li tarani bil-għaqal. Iż-żagħżugħ b'qalbu maqsuma spjega illi l-akbar dispjaċir li għandu li ma rnexxilux jiskuża ruħu ma' missieru. L-ikbar dispjaċir li għandi li ma lħaqx jgħidlu skużani pa. Huwa rringrazzja lil ħuh li dejjem kien hemm għalih minkejja dak kollu li għadda lill-familja tiegħu minnu. Aiden spjega li rnexxielu jieħu ħajtu lura bis-saħħa tal-Caritas u bis-saħħa ta' Dun Victor Grek. Bis-saħħa tal-Caritas, bis-saħħa ta' Dun Victor. Dun Victor kien għannaqni jaf, kien l-ewwel darba li ntajt miegħu għannaqni miegħu għalli hawnhekk sib l-imħabba. Dik id-daħqa kienet tgħidlek inti mill-qoħ. Il-klim li kien joħroġ minn ġoħalqu kien klim biss ta' paċi. Għalija personali il-Caritas hija ħajti hu. Hija ħajti. Il-Caritas għalija tfisser il-familja tiegħi. Għalatni minn fejn kont. Nhar is-Sibt l-ewwel ta' Novembru, Caritas Malta se tkun qed iddur fuq il-ġenerożità tal-poplu Malti Wawċi f'maratona ġbir ta' fondi bit-tema Jimpurtani, maratona ta' mħabba, sabiex ikomplu jagħmlu differenza fil-ħajja ta' dawk li tant għandhom bżonn u anke l-familji tagħhom. Il-maratona se tkun qed tixxandar fuq l-istazzjonijiet lokali mill-11 ta' filgħodu sal-11 ta' filgħaxija.